Paul, raġel tal-familja, persuna li tħobb il-ħajja, mimli enerġija. Jimrat, mod kiefer. Ibnu William jirrakonta. Kien kollu jirringrazzjana tal-li qed nagħmlu miegħu. Mbagħad lejn l-aħħar pereżempju aħti toqgħod barra. U kienet ħadd tiġi xi 15 days wara. U qalli ma naħsibx li ħanilaqgħa. U dak il-ħin qatt il-mobile ċempiltilha u għamiltulu ma' wednieh biex ikellimha hekk. U għalla bużit tfal għalija u hekk insomma. Mhix faċli. L-aħħar ġurnata speċi konti qed ħdejh bil-tablet jien fuq sodda għalli jiena minix għal magħkom ta' jiena biex niċċajdet l fejn se jerbatlu ħażiefer jew għalli darba tinħallikom. Insomma, speċi għalna għalli ħudu ħsib il-xuxin u affarijiet hekk insomma dab. Li ovvjament tibqa' tismagħhom ta' spiss. Fidnejk dejjem itambru, qatt ma faċli. Għal kulħadd kienet diffiċli dal-perjodu. Nimmaġina l-iktar li kien ovvjament għal mami tiegħi u għax meta tgħix ħajtek kollha persuna. U b'daqqa waħda ssib id-dar vojta. Mhix faċli, speċjalment meta jkun hemm okkażjonijiet familjari, meta jasal il-miliet pereżempju. Kien differenti ħafna, speċjalment il-fatt li mit f'Diċembru l-papa meta miet bażikament ma kontx id-dar ħdejh jiena. Jiena noqgħod ftit il-bogħod mid-dar Tommi, ġiex passi letteralment. U kont il-ġurnata ħdejh dak id-dar. U mbagħad xi l-10 ta' billejl għatlu patlu ħammur għatlu x'għada xogħli. Għatlu ma flaġija niġi. U bistu għal-naqtu. Mbagħad xi nofs tal-lejl ġambet il-mamma qalt li aħjar tiġi naqra qalt għax ma nafx kif qed naraħ jieħu nnifs qalt li għattilha ħanilbes insomma. Għalajr u mort u sakemm mort kien tiġa miet. Ma ma nħossniex li għandi regress li stajt għamiltu. Il-hospice għexu din l-esperjenza magħhom. F'kull ħin kienu hemm b'dak kollu li kellhom bżonn. Aħna bażikament sibna ħafna għajnuna mant il-hospice. Fosthom kienet tiġi n-ners tal-hospice ta' spiss id-dar. Għenuna wkoll b'servizzi ta' fizjoterapist, pereżempju, kienu jibatulna fizjoterapist min-naħa tagħhom id-dar. Offrewna sodda wkoll putruna li di kienet essenzjali ħafna kienet reclining bil-remote control u hekk. Allura biex aħna nżommuh kemm jista' jkun ħdejna. Għal Mr. William, Alla ħares ma kienux il-hospice, u għal-hospice Alla ħares ma tkunx int. M'għandniex kliem biex nirringrazzjaw, meta kellna bżonn sibniehom hemm.